Xemxu xita, xorta rridu nagħmlu xogħolna ta' pulizija. Hekk qaltilna l-Kontestabbli Karen Kirkop waqt li One News għatta mal-Pulizija tal-Komunità parti sew mill-ġurnata tax-xogħol tagħhom. F'dawra mal-pulizija minn filgħodu fost it-toroq u l-ħwienet ewlenin tal-Belt Valletta stajna napprezzaw is-sens ta' għaqda mal-pubbliku hekk kif jiġu avviċinati mill-uffiċjali assenjati. Is-Surġent Mertin Paċ saħaq kif il-ġurnata tipika tal-Pulizija tal-Komunità tibda billi filgħodu fil-ħab tagħhom u mill-ewwel jibdew bir-rondi fit-toroq biex dejjem ikunu preżenti fost il-komunità tal-Belt u l-eluf kollha li ta' kuljum jiddeċiedu li jżuru l-post. Paċ kompla jgħidilna li f'dan iż-żmien ta' festi ix-xogħol jiżdied għax iżjed nies iżuru l-ħwienet tal-kapitali u bekk iridu jkunu iżjed preżenti u attenti biex jiġu evitati xi reati bħal serq mill-ħwienet. Il-Pulizija tal-Komunità wkoll jagħmlu road checks biex ikkontrollaw is-sewwieqa li jxorbu u jsuqu. Is-Surġent Paċ għamel ukoll l-appell tiegħu għal sewqan prudenti dan iż-żmien ta' ċelebrazzjonijiet. Ovvjament aħna dejjem nappellaw biex f'dan iż-żmien ta' festi min jixrob ma jsux. Tkellimna wkoll mal-Kontestabbli Karen Kirkop li semmitilna mument partikolari li esperjenzat mal-komunità tul il-karriera tagħha. Spjegat kif riċentament kienet fuq xogħla u waqfet l-assa tal-Belt u x'indaq it-telefon irrispondiet u kellima raġel mill-imsida li qalilha li waqaf jgħin mara mitlufa fl-istess lokal u x'aktarx dbati mid-dimensja. Bl-uniku dettall li kellu li kien it-tifel tagħha jaħdem f'xi pizzerija fid-daħla tal-Belt. Fatlutin il-mobile number u d-dettalji tiegħek insomma u ħallejtu bekk ċempilt il-pizzerija, saqsej tal-pizzar u dak Intaljan insomma u vera kellu l-mammi tiegħu dbati bid-dimensja u dam jirringrazzjani għatlu affarijiet żgħar. Għatlu ħantik il-mobile number ta' dan ir-raġel li ċempilli għatlu il-mammi tiegħek l-imsida qiegħda. Insomma, irranġaw bejniethom u wara ftit reġgħet daħlet li telefonat oħra dak kien dan raġel mill-imsida qalli vera thank you, vera napprezza. Għatlu ħasa dawk affarijiet żgħar qalli ma vera kontajnuna. U jiena għalija he make my day. Dik inti meta tgħin u tgħin mill-qalb dak huwa x-xogħol tagħna.